Fl-aħħar 24 sija, il-COVID-19 f'pajjiżna ħasdet il-ħajja ta' 3 persuni oħra sabiex bekk l-ammont totali ta' vittmi ta' dan il-virus fil-gżira Maltin tela għal 747. Bejn il-ġimgħa u s-sibt pajjiżna reġistra 583 każ ġdid fil-waqt li fiqu 279 persuna. Għal daqstant il-każi attivi issalaħqu is-6,967 li s-sissa ilu ma jkollna dan l-ammont mit-19 ta' April li għadda. Dawn huma biss dawk il-każi li huma magħrufa mal-awtoritajiet għaliex min qed jagħmel is-self-kit id-dar mhux neċessarjament qiegħed jirrapporta l-każi għalkemm huwa mħeġġeġ jagħmel dan għal fini ta' contact tracing.